Għadihdej, Robert, u bħalmu għettara u għarajna għaw il-maduma nistanajdu la Maltija, nistanajdu l-ek. Illi il-vantaċ taħħaw illi s-silaw Malta stess. Rob, eħan ibdew ftit qabel, kif spiċċajt tamel dal-madu? Mela, jiena propja u bennej li naħdem fuq xogħol qadim, fuq restaw strutturali, fuq il-ġabla. Fit 2012 tfajtajnija fuq il-madum Malti. Sħilt ħabib ma' persuna li kien jagħmel dat xogħol mill-ġenerazzjoni tal-familja tiegħu li saħan sitra kienu jħadmu fi żmien mal-erbejn ruħ magħhom u tħajjart biex jiena nħajru li jiena nixtri minn għandu l-forum u nitgħallem kif isir il-madum. Fl-aħħar wara ftit kedda mhux ħażin irnexxi li nikkonvinċih għax ma kellu l-ħadd fil-familja tiegħu min ikompli l-mistier tiegħu. U jiena bdejna dak il-pass-pass minn hemmhekk fej bdejna nipprotuġu il-madum. U x'għamiltu differenti minn dawk? Bażikament ma m'inniex ħafna affarijiet differenti. Kull ma minna bħala metodu bqajna naħdmu l-istess metodu kif kienu jaħdmu fil-passat. Li għamilna naqxej differenti daħħalna ftit iktar varjazzjoni ta' kuluri fej wieħed iktar jista' jagħżel u jimla l-kuluri għall-gosti tiegħu. Miex jiġi hawnhekk u jkollu l-istess dejjem sitt ċelta ta' kuluri. Jekk ngħidu aħna persuna ġib kuluri kulur favorit tiegħu, aħna nipprovaw inqarburu l-kulur li huwa jixtieq. U kollox bidej jinħadem? Iwa, u hekk ix-xogħol kollu jinħadem milla sa żieda ta' kollu bidej. Jiġri tibda minn l-inqas uġġett li t-taħlit tal-kuluri, ħafna xogħol tal-arbil. Mbagħad tibqa' dejjem il-proċess kollu kollox manwalment. Saħan sitra meta jiġi pakkjat ukoll. Isir manwalment waħda waħda u jiġi ċċekkjat ukoll biex aħna fl-aħħar mill-aħħar nagħmlu l-aħjar tagħna biex nagħtu l-aħjar prodott lill-klient. Rob, naħseb li apparti li żammejtu dil-arti ħajja, intkom tajtuha wiċċ ġdid u anke b'kuluri jiena minnhom għajt highlighter ukoll kuluri. Però xi ħaġa tajba ħafna hija li peress li timmanifatturaw kollox Malta. Inti tnaqqas ħafna l-carbon footprint, għax inti ma jgħidux jtiru jgħidu bil-ma u xek bil-baħar. Iva, xogħol kollu maħdum hawnhekk lokalment u l-klijenti huma kważi ġenerati kollha minn Maltin jew inkella barra nieġew jgħixu Malta, allura aħna nipproduċulhom il-maduma tagħna.